Finance Malta organizzat is-16 il-konferenza annwali tagħha bit-tema Leading Change Through Innovation, konferenza li komplet tibni fuq is-suċċess tal-edizzjonijiet preċedenti billi offriet pjattaforma unika għal networking u biex professjonisti jaqsmu l-arfin tagħhom. Fil-fatt lan wara dan l-avveniment kien sabiex Finance Malta tindirizza l-aktar sfidi urġenti u xejriet emerġenti li jsawru l-qasam tas-servizzi finanzjarji. Il-konferenza annwali li għalli attenda wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech attirat lista ta' parteċipanti lokali kif ukoll internazzjonali, fosthom uffiċjali eżekuttivi, dawk li jfasslu l-politika tal-Unjoni Ewropea, rappreżentanti tal-Gvern, uffiċjali ta' organizzazzjonijiet globali, investituri, kif ukoll akademiċi u riċerkaturi rinomati. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman ta' Finance Malta George Vella tkellem fuq il-pilastri importanti tas sostenibilità, id-diġitalizzazzjoni u l-internazzjonalizzazzjoni fl-industrija tas-servizzi finanzjarji. Diversi suġġetti ġew diskussi matul il-konferenza, inkluż l-irwol tas servizzi finanzjarji fl-ambitu tal-ESG u l-kisba tal-miri net zero, il-green bonds, is-servizzi finanzjarji u l-blue economy, l-ekosistema tal-fintech f'pajjiżna u l-intelligenza artifiċjali fis-servizzi finanzjarji. Barra minn hekk il-konferenza indirizzat ukoll l-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali għas-Servizzi Finanzjarji, imnedija mill-Kunsill Konsultattiv tas-Servizzi Finanzjarji ta' pajjiżna f'Marzu li għadda, fil-kuntest tal-viżjoni li Malta tkun rikonoxxuta bħala ġurisdizzjoni tas-servizzi finanzjarji kompetittiva, sigura u kredibbli li tgħin fl-innovazzjoni permezz ta' qafas regolatorju u infrastruttura teknoloġika reżiljenti.